Matul is-sena jsiru bosta inizjattivi li matulhom persuni jaqtaw xarhom u jagħtuh b'donazzjoni lil Community Chest Fund. Ix-xar jintbagħat barra minn Malta u jinħadem f'parrokki. Għall-ewwel darba l-parokki li nħadmu b'xar persuni Maltin li nġibu Malta u se jingħataw lil dawk il-Maltin li kawża ta' trattament tal-kimoterapija kontra l-kanċer waqalhom xarhom. Is-sena li għaddiet kien hemm iktar minn 180 persuna li kellhom bżonn parrokka, buħut minnhom żgħar fl-età. Matilde Balzan mill-Community Chest Fund qalet li sa issa saru 20 parrokka li għaddew lil Malta Community Chest Fund. Meta jiena rajt min jaqta' xaru u rajtu jibki, pereżempju, ħassejt li kien qed jagħtih bimħabba dan ix-xahar b'ċertu sagrifiċċju wkoll, allura il-fatt li qed tgħidilhom issa li dan ix-xahar li huma tant taw b'tant imħabba ħajerġa' jiġi lura biex jintuża għal kawża ġusta, naħseb hemmhekk qed tħeġġeġ il-qalb tal-Maltin u l-Awċin iktar biex jagħtu iktar xahar. Il-fatt li bid-donazzjoni tax-xahar il-Maltin jistgħu jgħinu lil ħuthom Maltin stess niżel tajjeb ma' Maltin li jagħmlu dan l-att nobbli regolarment. Claire Borch għamlet dan ġimgħa ilu u fissret kif issa tista' tara mill-qrib ir-riżultat tal-inizjattiva tagħha. Li qed tgħin il-Maltin speċi iktar u iktar tħoss li qed tagħmel xi ħaġa ta' karità u li qed tagħti xi ħaġa minn tiegħek meta aħna bħala Maltin ngħinu ħafna u ġenerużi, imma deep down li xi ħaġa minn tiegħek qed ittija l ħadd ieħor tħoss ċertu fulfillment. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca ringrazzjat lil dawk kollha li kienu donaturi tax-xahar u ħeġġet biex aktar persuni jagħmlu dan l-att. B'hekk ikunu qed jgħinu persuni f'mument diffiċli ħafna f'ħajjithom.